Malta firmat ftehim mal Greċja dwar il-qasam turistiku. Dan il-ftehim se jara li ż-żewġ pajjiżi jaħdmu iżjed mill-qrib biex ikunu iffaċilitati prattiċi li permezz tagħhom is-settur pubbliku u dak privat jimxi ma' prattiċi sostenibbli f'kull aspett ta' dan is-settur. Dan il-ftehim jinkludi wkoll li Malta u l-Greċja jaqsmu b'mod frekwenti iżjed statistika dwar it-turiżmu fost oħrajn. Dan il-ftehim ġie ffirmat mill-Ministru għat-Turiżmu Malti Clayton Bartolo u l-Ministru għat-Turiżmu Grieg Olga Kefalogianni. Sa dan it-tant f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tkellem quddiem mijiet ta' persuni fis-settur tat-turiżmu tal-Mediterran fil-forum dwar it-turiżmu fil-Mediterran. Hawnhekk huwa sostna dwar kif bħala reġjun il-Mediterran irid jikkopera iżjed dwar dan is-settur kruċjali biex jelef flimkien l-isfidi fosthom dawk tas-sostenibilità. Il-Ministru Clayton Bartolo semma il-laqgħa ministerjali li saret l-erba' f'pajjiżna fejn ġiet iffirmata dikjarazzjoni bejn 9 pajjiżi tal-Mediterran biex jikkoperaw aktar flimkien fuq setturi varji tas-settur turistiku.